Gabriel Abela huwa tifel ta' 6 snin. Sfortunatament il-ħajja l-Gabriel ma kienx wartu żgħar. Ftit qabel twieled, Gabriel waqfitlu qalbu għal ftit ħin u b'konsegwenza li ta' 4 xhur irrealizzaw li jbati minn cerebral palsy. Cerebral palsy hija kundizzjoni li taffettwa l-muskolu l-moviment li jagħmel. Huwa ma stax jimxi sew, lanqas jitkellem u lanqas jiekol sew, bil-biża' tkun li t-tifel jista' jifga fl-ikel. Gabriel ilu jingħata trattament fosthom tal-fiżjoterapija, trattament li beda jkun suċċess. Dan hekk kif fl-għid il-kbir tas-sena li għaddiet, Gabriel mexa l-ewwel darba. Mument deskritt ta' ċelebrazzjoni tal-ħajja mill-ġenituri ta' Gabriel, Marcel u Mario Abela. Għax, all right, hemm sfidi, però aħna preparati għal dawk is-sfidi għax ħangawduh it-tifel, ħaniċċelebrawlu ħajtu. Illum Gabriel beda jgħix ħajja indipendenti. Bravo. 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 Imma li nagħmel l-iskola ippenġi u nikteb u nagħmel homework id-dar. Okay. X'tagħmel iktar sabiħ, ġifieri apparti l-iskola inti fil-ħajja tiegħek? Ippenġi. Tħobb tpinġi. U x'u tħobb tpinġi sabiħ? Il-painters. Il-ġenituri ta' Gabriel spjegaw kif qegħdin jagħmlu dak kollu possibbli sabiex binhom ikompli tejjeb il-ħajja tiegħu. Mbagħad bdejna bil-ħidma. Therapies, alright, kura m'hemmx, però therapies hemm. Il-therapies huma imminenti, huma jagħmlu parti element qawwi importanti fil-stil tal-ħajja. Ma tiġ huwa faċli biex tintelaq u nifhimha u nader il-dak li jkun. Bl-appell ta' Marcel u Mario jkun sabiex min jgħaddi minn xi esperjenza simili ma jaqta' qalbu qatt. Ipoġġu bil-qiegħda, jaħsbu naqra, jieħdu aktar bil-kalma ġurnata b'ġurnata, tippruvawx tagħmlu affarijiet li jkunu kollox f'daqqa, ibżax l-għada jasal. Prova li ma tagħmluhomx l-affarijiet bil-kbar għalkemm ikunu jkun hemm sitwazzjonijiet li jkunu ta' ċerti ksur il-qalb iva, imma jgħaddu wkoll.